ħuħ tajjelu. Paul mar l-uffiċċju b'karozza ġdida li kien għadu kemm qalab bħala rigal. Kien tajjelu ħuħ bħala rigal għall-miliet. Kien lejlet il-miliet. Paul ħareġ mill-uffiċċju u ra tifel fqajjar minn dawk li jsib jittalbu fit-toroq tal-bliet il-kbar. Idur mal-karozza l-ġdida tiegħu. Kien mitluf jammira l-karozza ġdida, tleq u tlellex bi sbuħija li saħritu. Din il-karozza tiegħek, mister? Staqsih. Paul għamel sinjal brasu li iva, dik kienet tiegħu. Tajjel hija bħala rigal għall-miliet, qal Paul lit-tifel fqir. Dak baqa' mbella. Jiġifieri, ħuk tajjelek hekk bla ma ħallas xejn. Tajjelek b'xejn. Kemm nixtieq u waqaf għal ftit. Naturalment, Paul immaġina xi xtaq dak it-tifel fqajjar. Żgur xtaq li kellu ħuħ daqshekk sinjur u daqshekk ġenerus li jkun lest jagħtih karozza bħal dik. Imma dak li qal it-tifel kien bil-wisq differenti. Paul ħassu kważi jiksaħ meta it-tifel kompla jkellmu u qallu kemm nixtieq li kont bħal ħuk. Paul baqa' jħares lejn it-tifel imbellaħ. Imbagħad biex jurih kemm apprezza l-ħsieb tat-tifel żied jgħidlu: Tridx nieħdok dawra bil-karozza tiegħi. Iva, x'gost? Wara dawra qasira, it-tifel dar u bajnejh jixelu qal lil Paul: Mister, jimporta jekk tgħaddi minn quddiem id-dar tiegħi? Paul tbissem ftit. Minn ġdid seta' jimmaġina għaliex iridu jgħaddi minn quddiem id-dar tiegħu. Żgur li t-tifel irid jiddandan u jidher quddiem il-ġirien ġo karozza kbira u sabiħa. Karozza bħal dik, żgur li qatt ma għaddiet waħda bħala minn dawk li nħawi. Aħseb u ara li jkun riekeb fiha dak il-povru tifel. Imma Paul reġa' żbalja għat-tieni darba. Tista' twaqqaf ħdejn dawk iż-żewġ tarġiet? qal it-tifel. Tela bil-ġirja dawk iż-żewġ tarġiet. U mbagħad ftit wara ġie lura. Imma ma kienx ġej bil-ġirja. Kien qed iġorr lil ħuħ li kellu diżabilità u ma kienx jimxi sew. Poġġih bil-qiegħda fuq it-tarġa ta' isfel u għanqu waħda miegħu fil-waqt li jipponta lejn il-karozza. Emmi badi. Metlekx jien li din karozza tal-għaġeb. Ħuħ tajjelu għall-miliet. Karozza bħal dik u ma nefaq lanqas ċenteżmu wieħed biex jakkwista. Ġurnata, jien ukoll qatt nagħtik waħda bħala. U int ma tħallas xejn. Imbagħad tkun tista' ddur kemm trid biex tara b'għajnejk il-ġmiel tat-toroq u l-vetrini armati għall-miliet. Imbagħad, iva, tkun tista' tgawdi kollox int ukoll. Paul ma felaħx aktar. Ħareġ mill-karozza, refa' lit-tifel minn fuq it-tarġa u qiegħdu bil-qiegħda fis-sit ta' quddiem. Uħel kbir tela' ħdejh. Għajnejh kienu jixelu b'ferħ li ma bħalu. Dik id-dawra żgur li qatt ma kien se jinsiha. Dakinhar Paul tgħallem x'rid ifisser Ġesu meta qal: Huwa aktar ħieni min jagħti. Dakinhar fehm sew
x'inhu l-miliet. Fingers numb, faces aglow. It's Christmas time, mistletoe and wine. Cheer